Halleluja. Mela għalikom li jintom imbarra imbarra ġifiri wara l-Facebook, wara l-YouTube, wara televizjoni, u intom tħobbu l-Kristu, tixxenqu għal Alla, tixtiqu toġbu lil Alla, dal-messaġġ huwa għalikom. Għax il-messaġġ huwa għall-Arusa, għall-Knisja. Salmi 91. Kemm hawn minnkom tafu Salmi 91? Itolbuh, iddikjarawha fuqkom kull jum. Jekk tagħmilha kull jum, tispiċċa titalmu bla men. Titalmu bla men. Isma'wa x'jgħid, illum il-messaġġ huwa il-post sigrit huwa l-post sikur. Il-post sigrit huwa l-post sigur. Ħanaqra, għajna qrah flimkien ħa, għajna qrah. Int li tgħix għal-ken tal-oli, li tammar għaddel ta' dak li jista' kollox. Għajt lil mulej, ken tiegħi u qawwa tiegħi int. Alla tiegħi jien fik nittama. Għaxu jaħilsek mix-xibka tan-nasab u mill-mart tal-mewt. Brix tiegħu jattik u taħ ġwen ħajħ tistken. Għax tarka u kurrazza l-fedeltà tiegħu. Ma tibżax mill-biża tal-lejl. Lanqas mill-vleġġa li tittajjar binar. Minn pesta li tixered fid-dlam. Jew minn marda li ġib ħerba f'nofsinhar. 1000 ruħ jaqgħu ma' ġembek u 10,000 fuq lemintek. Imma lejk il-virus, il-COVID, ma jaħdimx u ma jersax. Għax tarka u kurrazza, nafx u minnkom tiġa taħsbu, xini, sana ftit, sanilli. Għax tarka u kurrazza l-fedeltà tiegħu. Int dan taraħ biss bajnejk. Tara l-ħlas li jieħdu l-ħżina. Hemm ħlas aħwa. U la naraw jiena u inti, mhux fil-infernet jirreferi għalih, għax jiena u inti mhux naraw l-infern. Grazzi Ġesu għajt il-mulej, grazzi Ġesu. La ħanaraw, x'sinjala ħanaraw. Fid-dinja. Għax int għandek il-mulej kien tiegħek. Għamilt l-oli l-amara tijak. Nċalaqx l-amara. Ebda deni ma jiġrilek. Iġifiri ma jiġix fuqek, jow konta tijak u jkisrek. Ebda ħsara ma tersaq lej darek. Issa smenna, isma' dini għal-kelma tal-mulejta. Għara ħanilkom x'namel jien, għax ovvjament jiena ma nistax nitkellem għal 3 metru, 4 metru, 5 metru, 7 metru fejn int mal-mulej, dak inti tara fejn int mal-mulej. Però jiena għamil deċiżjoni. Inni fil-mulej 26 sena u ftit wara dak, għax mhux mal-ewwel tal-lim ċertu affarijiet, ma wara dak kien iddeċidejt li dak li tgħid il-kelma ekku. Il-vijonu kienu għadna argumenta ma xtaħseb il-bibja u xtejt il-bibja, jien din iddeċidejt li ekku. Bħalma u mid-deċida mhux hekk, jien iddeċidejt li hekk. It-tnejn qed nemmnu xi ħaġa. Ma jien nemmen li dan hekk. Mela jiena meta ma narax xi ħaġa li mhix hekk, sewwa niċċekkja l-amara. Għax l-anġli tiegħu jibgħatlek u jħallsuk fit-triqatek kollha. Fuq idejhom jerfawk li ma taħbadx mbagħad jiġġebbla riġlejk. Fuq li l-jum u li fat inti timxi. Ferħ tal-jun u serb intirfess. Illum il-ġurnata li fat issibhom jikdbu fuq il-Facebook ħafna drabi. U taf kif timxi fuqhom billi tagħmilhom delete and block. I love those buttons. Imma pasta ma jridux jisimgħu, jekk iridu vera jisimgħu. Għandhom turrun fejn jisimgħu, jekk għabdu l-YouTube jistgħamlu full-time Bible school. Taħlix ħin ma' min irid jaħlilek ħinek. Min jaħlilek ħinek ma jirrispettakx lilek. U laqas jirrispetta lil dak li ntaqdi. Amen?
Fuq l-jun u l-lifat inti timxi. Ferħ tal-jun u serb inti rfess. La tħabbeb miħaj jgħid il-mulej. Min għala di? Il-mulej jgħida da mux Gordon Ġomanxe. Ismawni. Għara ħafna minn nis Malta taf kif jgħarawa di. Għax jemmen fil-bambin. La qalbi tijaj. Mux għad jgħidek. La tħabbeb miħaj. Jem differenza bej temmen falla u titħabbeb ma' Alla. Hemm differenza da baħar jaqsam. Eżis Maltin u għawċin. Għal dawk ta' reda tajba u well-meaning ma forsi minn tomx informati. Hemm differenza da baħar jaqsam ta' bejtejtina nemmen falla u jina nħobb lill-Alla. Hemm differenza da baħar jaqsam. Mela dil-weda mhix għal min jemmen falla, għal min jitħabbeb malla. Jiġifieri, another word for it, in love with God. Loves God. Because he has loved me. Bl-English say it. Or because he has set his affection upon me. Amen. Jien jgħid il-mulej neħilsu. La għaraf ismi jien inħarsu. U jsejjaħli, Gordon jsejjaħli, u jien inwieġbu. Jgħid il-mulej, u kol għed minnkom, ta' mux għalija bis. Mijaw inkun fid-dwejja tijaw. Neħilsu u nerfalu ġieħu li għatta gazzetti u ġurnalizmu tal-bigilla jipprovaw iħamġulek ġieħek. Jaħilsek u jarfawlek ġieħek, il-mulej dan jamlu u bomor twil jimlik. U nuriħ il-salvazzjoni tiegħi. Issa, ma tridx xi turrun teoloġija biex tifmu da. Believe it or not, teżi saħwa. Da s-salm mhux għall-Kristjani kollha. Inti jista' jkun salvat. Ħatmur il-ġenna u għalla ħares mhux hekk. Imma qed nitkellem għall-Kristjani. Ma tistax tkun Kristjan minn tisdejjer il-ġenna, x'in kellem inti Kristjan xejn. Sewwa, imma jiena ma inti Kristjan sejjer il-ġenna. Pereżempju jiena naf wieħed li bħalissa naħseb li huwa Kristjan naħseb. Imma meta jasal il-ġenna naf li tgħix kemm ħaj l-ostra l-adba. Ħajjagħmilha tleq. Ftakar l-iskrittura u jalla tara dal-messaġġ. Fil-ktib tal-Lut kapitlu 10 tgħidlek vers 35 sa 39. Jekk inti tibża, jien ma nitaxxaqx fik jgħid il-mulej. Jekk hemm xi ħaġa li lill-Alla tniktu, dardru u tqallaw hija meta Kristjan li suppostu ħaġa waħda malla jimxi fil-biża. Toffendih, il-biża toffendih l-Alla. Ma mhux ħanitkellem fuq il-biża, just parentesi. Għalhekk il-mulej jitkellem li anka il-ġifa, dawk li huma cowards. Taf x'inhu ma semmu? Għadu attenti qalbi. Il-bniedem li jimxi bil-fidi mhux coward, mhux ġifa. Il-bniedem li jimxi bil-fidi taf x'isser qabad il-kelma u qallu mulej ħanemnek. That's it. Dik tfisser. Il-bniedem li jimxi bil-biża taf x'qal? Alla nemmen li dil-kelma tiegħek ma marx nemmenha. That's it. Billi tajt billi tajt nisalma jintu għan sabija leħina u taħan pata ma tara xammu rifjala mela virus. Il-virus mux COVID. Il-virus huwa li ħajtfak l-infern. Li timxi bil-bizza u ma minx kelma waħda mill-Alla qal. Kemm hawn nies bil-virus? $365 darba fil-Bibja la tibżax, timxiex fil-biża, tibżax, toqgħodx tibża. Insomma. Anyway, mhux fuq hekk ħanitkellem, imma ħanitkellem fuq il-post is-sigriet.
Ismawa, bl-Inglis tgħidlek, I dwell in the secret place of the Most High God. He who dwells in the secret place of the Most High God. Das salm mi għadu design huwa kollu salm wedit ta' protezzjoni. Imma mhux għal kull Kristjan. Imma l-Kristjan li jammar fil-preżenza tal-mulej. Mhux għal Kristjan li jmur il-Knisja ta' x'ħaditni l-mara biex naqilha ħalqa ġejt. Żgur li jgħidu ħafna. Mhux għal Kristjan li ġast jiġi l-fellowship jew għax ġabitu il-mami jew ġabitu it-sejja jew għax ġi għal-girlfriend. Setilu kien wieħed ġennen wara waħda. U kien ħajġennina vera. Tifhem? Tex kemm ħabni lili sakemm kienet qawwi. U tex kemm qal li ħobb il-mulej. Sakemm qalt li mpassir da ħajġenninni da ġennen warajja. Għalfejn qed tiġi l-fellowship? Xi ħadd ġielek? Għalfejn taqra l-Bibja? Għalfejn tobdil il-Kristu? Għalfejn tobdil kelma? Ħanerġa' naqrawha. Int li tgħix għall-kien tal-għoli u li tammar għad-del ta' dak li jista' kollox. Issa din ix-xejn niftaħ naqa' fuq għada. Mela Alla li huwa dawl għandu d-del. Fid-dawl kif hemm id-del? Ġieli ħsibtu għadi? Alla huwa dawl. Hemm id-del. Isma' bl-Inglis toġobni iktar għax jgħidlek he who dwells in the secret place of the Most High God. He who abides in the shelter of the Almighty. Ħanilkom x'inhi differenza. Għalina kollha di, inkluż ovvjament għalija. Li hemm Kristjani li huma li jgħixu bil-kemm just they're gonna make it, I think, into heaven. Però mbagħad hemm Kristjani li vera jagħmru fil-preżenza t'Alla, vera jixxenqu għall-mulej, ħsibietom, kliemhom, il-viżjoni tagħhom, il-ħolma tagħhom, kull ma jmissu, kull ma jgħidu, Kristu għaċ-ċentru. Kollox. Meta aħna ngħidu nagħmru ma jfissirx ġifieri għax jiena ma mmur xogħol ta' jew jiena għax ma nagħmel sports, jew għax jiena ma nagħmilx hobby, dak kollu tista' tagħmlu fih. Fi Kristu. Meta jiena kont nisfen, kont żeffin professjonista, kienu jgħidu li, ma tantx jgħidu li differenti bħalma tgħidu llum, in brainwashed. Ma konċ għadni fuq gazzetti u nipredka, għalmenu fuq pulpti. Kien brainwashed, u inti fis-sajt. U darba kien hemm tfajla ballerina. U kienet Kristjana di suppost. Ma mbagħad rad id-dawl. U għarkli, don't you think you're a bit too much? Illum il-ġurnata, I love it when they say that. Because if anybody says to you you're too much, that means he or she is not enough. Anyway, praise God. Imma dakinhar, imma di kombinazzjoni dil-Kristjana kienet miġnuna wara ġuvni. U aħna konna niġu l-bale, konna kizmin konna nisfen mal-kumpanija Milwaukee Ballet ġewwa Wisconsin. Kienet kumpanija sabiħ ħafna. Konna ħadd pjaċir ħafna nisfen magħhom. U kien hemm xi Kristjani fil-kumpanija wkoll. Insomma, dik kienet waħda minnhom, kienet da ftit iżgħar minni, ma kienet tiġi l-kumpanija fl-istudju u fil-ħodu u tkellimna fuq l-arus kuljum. Imnalla kienu jogħġbuni n-nisa għax konni dila qabbaduli men ħin kollu tkellem fuq.
Man, dar raġel kemmu ħelu, u dar raġel kemmu ħobni, u dar raġel kemmu gussus, u dar raġel kemmu romantiku. Ħin kollu fuq il-boyfriend. Meta tkellimta fuq Ġesu jiena, għajt li don't you think it's a bit too much? Tella ħanejlek hija. Ilek ħanifti, tella ħanejlek. Tella don't you think you're a bit too much about your boyfriend? Ħin kollu tkellimna fuq l-arus. Tella jina x'importani mill-arus tiegħek. Fis-sens, nifhem, jekk inti in love, it's nice. Ma, inti m'intix tifhem that you're in love. Do you know I'm in love? Bħal minn titkellem fuq l-arus, jina titkellem fuq il-laver tiegħi. Fuq Ġesu Kristu. U mbagħad xelet il-bozza. Wow, għalt li brother, għalt li vera għandek raġun. Aħwa, naħseb ħafna minnkom, il-biċċa kbira minnkom kontu in love xi darba. Taf li inti meta tkun in love, ma tiqafx taħseb fuq l-arusa. Ma tiqafx taħseb fuq l-arus. X'inhu jagħmel bħalissa? Min jaf x'qed jaħseb? Min jaf x'qed jiekol? Min jaf x'inhi tagħmel? Min jaf x'inhi tajt? Min jaf x'qed taħseb fija? Ħannara, dawk li inta marajjes, are you going through this? So, Alleluja. So, allura meta inti tkun fi żmien ta' arosija, aħna, il-Knisja bħalissa qiegħda fi żmien ta' arosija. We are courting our Jesus. We're in courtship right now. Getting ready to be married. Qed nippreparaw ruħna biex jiġi miż-żewġa. Ftit ilu għadu kif żewġ Kert u Xanis. Rridu jiżżewġu wara 6 xhur, qedtilhom le. Rridu jiżżewġu wara sena, qedtilhom le. Anzi ma qatawx qalbhom. Sewwa, għaliex? Għax rid jikollha minn fuq s'isfel. U nifhmu. Amen. Allura jina entu biex jigabbar iktar il-ġuħ. Ħalli ma jħalli la xejn. Intom ġieli jekk ikolkom xi cake jew jinaf xi ħaġa hekk taħraq u tgħid għandi aptit tikkola kollha sa u mbagħad il-mara tiġi lejlek u mbagħad tkula l-lejla. Il-lejla jien issa rejda. U l-Kert jien qedtlu isma' kulan iktar naħatart. U sa lejla inti għandek ġuħ u ħin kollu taħseb fuq dik il-pasta li ħadd mort ikol id-dar. Men dik il-pasta li ma raqek biex ma nikolx issa. Il-pasta min jafek ux ħataq pemmek il-pasta jibħa jħalli li tgħid. Nispera ma jkolli li Ġożaja jew Mikajas. Sewa, tifmu intom? Allura, il-nej maħbubin li jinħabbu dak li jinħab ma' Alla jixxenna li jkun kontinwament mija. U għad-dinja taf x'tidher int balalu u balala. Meta inti għandek nej maħbubin, lovers, those who are in love, għax inti, ovvjament il-maħabba timmatura, mhux għax m'għandekx ibqan love, ma mbagħad jiġu tfal. Mbagħad tibda tipprepara d-dar. Allura l-imħabba ma tibqax biss infatuation li hija mħabba passjonanti li hija short term infatti tfisser infatuation. Ma bżonn minwi. Żgur għax imbagħad anyway. L-ewwel you are blindly in love. You get married and all your eyes are open and it's too late. Hallelujah. L-ewwel ma rajt xejn għax Alla mik. Għax inkella qatt ma tiżżewweġ. Alla għalhekk għamel iż-żwieġ da. Ara da ħana mieħ, għax inkella qatt ma jiżżewweġ ħajpa jiġri minn wara ħdar l-oħra. Mela ħana mieħ. Ħobba ġenen waraha, u mbagħad kif tiżew mbagħad nori kollox.
Imma Alla huwa perfett. U għalhekk iż-żwieġ. Pereżempju darba fuq il-programm ta' Xarabank saqsini, allura ma s-sess allura. Allura s-sess allura. Allura inti tiġi tgħidilhom il-dawn ma jistgħux jagħmlu sess. Tilhom number one, Alla ma ħalaqx is-sess. Alla ħalaq iż-żwieġ. Meta jgħidu tiġix tgħidli allura ma nistax immur ma' mara? Sa nafsi. Titmur ma' mara, titmur minn flok sa filgħaxija, breakfast, dinner, lunch and snacks in between. Imma żewweġ. Dak Alla ħalaq, mhux ħalaq is-sex, ħalaq marriage. Li tnejn tantu ma mġienen wara xi xejn li jridu jsiru ħaġa waħda. U Alla dak li qed jagħmel fil-Knisja bħalissa qed li bil-Ispirtu Santu, l-Ispirtu Santu x'qed jagħmel qed jipprepara lil arusa li tixxenna għal Kristu biex issir ħaġa waħda u qatt ma terġa' tinfired minnu iktar. Halleluja. Amen. Gloria l-mulej. Issa salmi wedu design li huwa kollu salmi wedit ta' protezzjoni u li tilkom li mhux għal kulħadd huwa għal Kristjani li jagħmru il-salmist David. Dil-ġimgħa kont naħseb għax ta' spiss toġobni ħafna l-istorja, ħafna minnkom l-istess bħali toġobkom l-istorja ta' David u Gulija. Sewwa u toġobni ħafna fija ħafna talim, fija ħafna rivelazzjoni. Però illum il-mulej dil-ġimgħa l-mulej fakkarni f'ħaġa. David, he was a lover of God. Just David kien jitħabbeb malla. Mux just another Israelite, I'm a man of covenant and I keep the law. Le, qalbi. He was a lover. That's why, listen, if you meet a lover, no Goliath will stand in front of you. Hallelujah. A lover of God. Dak kien David jitħabbeb ma' Kristu, miġnun wara Alla. Dak kien David. Dawk in-nies li ħajqaċtu l-irjus ta' Golija li jitħabbu malla, li jħobbu minn qalbhom il-Kristu Ġesu. Mhux għax nemmen fil-bambi. Kemm ħaddhom bennu. U dak li l-mulej tisejjaħ dan iż-żmien, nies li jitħabbu mal-mulej. Nies that they truly love him. Ħan iċ-challenge xi jaħwaw bimħabba. Listen, I don't come to church because I'm supposed to. I come to church because I love to. Ma niġiġi l-Knisja, x-xirka, għax hekk suppost, għax is-Sibt u l-Erba' u l-Ħadd. Le, jien nixxirek għax dik hija xi ħaġa li naf li Kristu jixtieqha. Allura nixtieq nagħmlu kuntent il-mulej jrid intiq ix-xewqat ta' qalbu. I want to give him what he desires. Hallelujah. And whom you love is whom you want to please. Kapish? Whom you love is whom you want to please. Lil min tħobb huwa lil min inti tixtieq toħġob. Tixtieq toħġbu lil mulej. Għajak ma naġbux ma jħobnix, użgur tiġa ħabbek, ma ta' kont laqdu tiegħu għadek għad tobżoqlu f'wiċċu u tgħidlu u minn kull xorta ħabbek. Imma int m'intix esperjenza li mħabba tiegħu billi ħabbeku. Tibda tesperjenza li mħabba tiegħu meta tiftaħ qalbek u tibda tħobbu win. Halleluja, għalhekk l-ewwel kmandament mhux jien Alla sidkom u intom u jien nħobbkom b'qalbi kollha. Le, jienu Alla ta'kom. U x'nixtieq minn għandek? Li tħobbni b'qalbek kollha, b'saħħtek kollha, b'ruħek kollha. L-ewwel komandament, darba kellha ħabib tiegħi għalli isma' bro. Kien jismu Wesley ġewwa Houston. Kien bodybuilder,
kien artist tal-welding, kien welder, professjonista, u kien uħobb n-nisa. U xaħġa tajba, minn ċertu laqat, uħobb, oraj, tajja, anka jena uħobbom n-nisa. Anka l-irġiel, imma l-irġiel uħobbom differenti minn uħobb n-nisa. U ovvjament, n-nisa li nħobb, ma nistax nħobbom kien nixtieq, għax suppost nħobb għara waħda biss kif nixtieq. Saqqu għaskoja, mela, l-mara tismani. Mux ovvja. Alleluja. Tiġi xtejli li ma tħoss l-istess ħaġa da? Imma ovvjament aħna nistalmu lej. Amen. Da bħal ma darba għal xaħat marfuq T.D. Jakes u l-mara ta' wieħed għajklu pastor, għajklu jina l-raġel tijaj, għajklu niprofa noġbu minn kollox, ħalli jara li biss. Għalla kament ċuċ, ma għallax bil-Malti ovvjament, bil-Amerikan. Għalla ma lax sabaħent l-oħrajn kollha saru koroħ. Kapiġa ħwa? Ġifiri, orrajt, tajjeb mara li tkun sabiħ għal żewġek. Tajjeb, anzi, dak komandament. That's a must, li tkun sabiħ għal żewġek. Tox iġi tgħid għax ir-raġel, għax da ħanżir, ta' sena tiegħi, ħanżir. Jekk hu ħanżir mela għand ħanżir għax iżewweġ ta' flimkien. Sawa? Sena tiegħi. Skont Efesin kapitlu 5. Mara tittoġob iż-żewġek. Full stop. U ovvjament viċi versa. U raġel tittoġob il-martek. Mux li t-sija jew il-mami. Ħanibda nagħmel marriage counseling issa sma' Sawa? Tittoġob lil-martek. U mara inti tittoġob il-żewġek. Imma għana għafi. Ovvja. U aħna l-istess bħala knisja għal arusa jien irid noġob il-Kristu. Bħala raġel, fin-naturala jena miż-żewweġ, sak ma żewwix. U l-Bibja tgħidlek jekk ma żewwix, kont ngħix biex noġob is-Alla. Imma l-Bibja tgħidlek la inti issa żewwix issa tittoġob ukoll il-martek. U inti mara la żewwixni, inti tittoġob ukoll lili. Inti mara li żewġ iż-żewġek. Issa toqgħodx gergillu, issa dak żewġek. Oġbu. That's your duty. And doing that is pleasing God. I'm making some women nervous right now. I will leave it for Judgment Day. Anyway, imma jina u inti l-istess bħalma intom li żewġtu ix-xennaqt biex tiżżewweġ iġġenint wara dak ir-raġel wara dik il-mara, hekk aħna rridu nkunu nies li nfittxu l-preżenza tiegħu kontinwament li ma rridx nkun minuta sekonda, nof sekonda barra mill-preżenza tiegħu. U kull ma nagħmel u għalih u fih u bih. Bih. Amen. Tajjeb li nqatta' ħin u għandu jkun dak il-ħin intimu li tqatta' ħin intimu mal-mulej għandu jkun dak. Għandu jkun. Darba kelli ħabib tiegħi intom ta' fuq il-pastor Marty Blackwelder, tiftakruh il-Marty Blackwelder? Qatt ma ninsih għax meta ġik badejt li fuq is-sittijiet koll, is-siġġijiet kollha bdejt infarvara ħajħammi ġomna, għalħin li jqgħod jaħsilhom marjom miżkin imma żomma. Halleluja. Kien għawajl dog, tiftakru Marty Welder. Imma darba qalli kelma taf li ċessani, men. Issa dak ir-raġel vera ta' intimità kbira mal-mulej. Infatti Marty Blackwelder u John D. Owens kienu ħafna alla kienu żomm fil-ħajja tiegħi biex jalmuni fuq l-intimità mal-mulej. Imma Marty l-istess kellu ħafna intimità mal-mulej. He was a worshipper. And a worshipper is a lover, by the way. A worshipper not just somebody who sings a slow song. Worshipper mhux ħadd li għavi kanta diska slow ta'. I worship you, Almighty God. Yeah, well, that's nice. That's a worship song, not a worshipper. Okay? Anyway, that can worshipper. He loved God. He was in love with Jesus. Ma darba tafx għalli, u ċassani. Għalli brother, għalli f'dan iż-żmien kont il-Bible College, kien wieħed mill-pastors ta' Rejma dak iż-żmien. Għalli għatta kemm tista' ħin mal-mulej issa. Għalli prepara kemm tiflaħ issa. Għalli għax meta tiġi fil-pożizzjoni tiegħi, il-post intimu tiegħek ta' fejn ħajkun, jew fit-toilet, jew fil-karozza, għax tant ikollok demand fuq ħajtek, għalli ma jkollokx sijat x'tagħmel just intu Ġesu. I tell you,
Illum nifmu, jina għadak il-ħin skandalizzani. Kif, da pastor ta' 8,000 ruħ knisja u għet li mandux ħin mal-mulej. Mux mandux ħin mal-mulej, imma tant id-demand tikber li vera mbagħad għalhekk intom li intom tixtiequ timministraw tkunu ministri tal-Alla, mhux la tiġi fuq il-pulptu tibda tfittex fiċċ il-mulej ta' kif is-salva ibda tħol fil-kamra ta' ġewwa u qatta dak il-ħin intubu fil-post segret għax ġej żmien li tant ikun hawn xogħol ġo dal-pajjiż li jien m'iniex ħanagħmlu waħdu żgur. Tiġaw ħafna xogħol ta'? Tiġaw ħafna xogħol aħwa ta'? U ħafna drabi jiena xi kultant il-post intubu tiegħi ta' fejn jiena nsuq fil-karozza. Għalhekk jekk intom tarawni għaddej sparat, he said your pastor must be in the spirit right now. Anyway. Imma aħwa hija vera. Hija vera. Id-demand Ġesu qal ix-xogħol huwa tantu kbir u l-ħaddiema huma tantu maftit. Intom li intom ta' Kristu. Ovvjament kollha minnkom sa ta' Kristu. Intom li tixtiequ taqdu lil mulej full time fil-ministeru. Ibda issa investi. Investi issa. Għax jiġi żmien li mhux ma tqatta xejn ta' maħi mal-mulej, għax impossibbli ma tqatta xejn mal-mulej. Imma tant id-demand tikber. Brother Matthew, id-demand kibret fuq ħajdek. Il-istess ħin li għandek illum huwa l-istess ħin li għalek dak żmien. Skolla, jiena kont meta kont għadni single, kont għadni balbi, kont nagħmel 4 sigħat, 5 sigħat, 7 sigħat mal-mulej waħdi hekk ta'. U nħares l-għalloġ, il-lustrina kemm sar ħin? Il-lustrina dalam. L-lum nafna ta' jillam da? Differenza? U xed jagħmel il-mulej jippreparak. Il-mulej jipprepara l-knisja tiegħu. Għatta ħin ma' Kristu. Għatta ħin fil-post intimu segret mal-mulej. Preparation time, it's never wasted time. Żmien ta' preparazzjoni mhuwiex żmien moħħli. Għal dawk li ġrew il-barra li minnaw bħal tiġiġa b'rashom maqtuwa, qed imur evangelizza, sejjer. U ħasbu li ħajrbħu d-dinja kollha l-mulej, jalla praise God. Alleluja. Prepare. 30 sena prepara Ġesu għal-Ministeru dak l-snin. Prepare. U x'għamel f'dak il-ħin? Għattaħin mal-missier. Għattaħin mal-missier. Għattaħin mal-Ispiritu Santu. Għax ġej żmien li tant jibdew jiġru nies warajh li fin-naturali jaħilbuh. Ħadd pjaċir nara il-film żaw li għamlu tal-The Chosen. Rajduh meta Ġesu beda jfejjaq in-nies. Il-lajn ta' nies li jkunu jfejqu. L-istampa tiġi iktar ċara f'moħħok. Kemm x'diment kellu Ġesu. Immaġni int. Aqbad pereżempju personaġġ ħanejt Billy Graham, ha. Li kieku intom kieku jiġi Billy Graham il-lejla. Nsallum qiegħed il-ġenna. Kemm għamikom tixtiequ jitolbu għalikom, jitlob għalikom. Kieku jiġi Billy Graham il-lejla u intom u da jagħmel altar call, kemm minnkom tixtiequ li jitlob għalikom. Mela jekk jitlob għal kull wieħed minnkom il-lejla taħ il-buħsa da filgħodu. Immaġina l-Ġesu kien jidħol f'raħal, kulħadd jisma' bih u fuq l-kbar isegwuh. U joqgħod jitlob waħda waħda. Kapix aħwa? Għad ngħidu Billy Graham, semmi Benny Hinn, forsi hawn min ma jiffansax Benny Hinn, inti tiżżewġux, halleluja, praise the Lord. Semmi naf Guillermo Maldonado, semmi xi ħadd nies li Alla jużhom. Semmi l-Gordon Giovanni. Amen. Amen. Anka jekk intom kull lejla toħorġu lejla kollha biex nitlob għalikom, jien għandi hawn sal-5 ta' filgħodu. Ġed tifhmuha. Allura il-bniedem tal-mulej irid ikollu żmien ta' preparazzjoni. Speċjalment jekk inti tħoss li inti msejjaħ għall-Ministeru tal-Vanġelu, issa number 1 kulħadd huwa msejjaħ, imma speċjalment ċertu ministeri. Imma dawk li intom qed tisimgħu dil-kelma llejla. Il-mulej tisejħilkom għal dik, ħanaqra skrittura oħra waħda biss. Morru fis-Salmi 25.
Alla jrid nies li jagħmru. They dwell, not just visit, dwell. Ismawni. Inti tixxenna għal-mulej kull-jum, kull-jum, kull-jum. Tixxenna għal-mulej kull-jum. Do you long for him? Għara ħantikom eżempju. Sawa, għawnek mawx tfal zaru. Muħna ċejta barra minna u ta' imma għal dawk li intom miż-żewġin u xi darba kellkom is-sess. Għamiltu sess. Il-ġendi kollok biex kollok saqsam. Jon kella simili, ġuħ, ikel. Illum għadna ġodju għal-bet, kif, xismu dak, Kejn, la mux Kejn, Jacob u Hox Kejn. Isaw. Kif jizaw mar iċedi l-wirti jow għal-klasoppa, għal-soppa. Men xaddi l minn rasu biex iċedi wirt kbir tijow għal-naqra soppa. Illum il-mara għamlet li soppa tal-lentils. U t-tifel Mikas għalli, Daddy, that's exactly what Esau gave his inheritance for. I said, I'm thinking, Lord Jesus, man. Lord, il-wirt kollu tijak. Eli, id-djar, mos, baqar, għal-soppa. Man, he must have been one hungry dude. Li nesa kollu su kull mara soppa. Simili meta tkun bil-ġuħa sess. Ma tara xej. Si. L-istess, ekkalla jrida tkun għalih. Il-maratija jtejt li maratija psikologa. Tejt il-bniedem jekk ma jkollux l-alla xej differenta mill-annimal. Xej. Jekk m'għandek xlalla xejn inti differenti mill-annimal. U jekk xi ħadd jiġi jgħidlek jiena ġej mix-xadin, jgħidlu inti forsi ġej mix-xadin ma ġej minn Alla. Sewa, darba kien hemm koppja pereżempju, u l-mami di ġiet tifla tagħha, tifla fuq il-mami, għadha mami, aħna minn fejn ġejjin u dik bdiet fema ħihom Alla krejak u krejaw nefa fik u għamlek fi xbija tiegħu. U din bat wara ftit marret fuq id-dadi, għaklu aħna minn fejn ġejjin. U dak għallu aħna ġejjin minn Ted Paul. U dak Ted Paul mbagħad sar żrinġ. Mbagħad iż-żrinġ qabeż fuq saret ħuta kbira u dik il-ħuta rabbit l-idej u qabżet fuq l-art u bang saret xadina aħna minn hemm ġejjin. U din miskin ħawdela l-pedamenti noħħa. U din rġet marret fuq il-mammi, għaklu mammi. Għaltila kif il-papa għalli aħna ġejjin bixadini u għenda t-tejri aħna ġejjin minn Alla. Għaddila l-mami, għaddila ħija, inna ħatana aħna ġejjin minn Alla, missirek ġejjin minn ħata xanin. Anyway, praise Jesus. Il-mulet ifittex maħbubin. Ippermettu li ħanejd għad-gidba għafruli. ħammorru skrittura wara di. Ma jnaqra wasal 25. 25, għattu PG? Amen, praise the Lord. You want more, hallelujah. Emmer supermarket jismu more. Isma, Salmi 25. 25. Ħana mela bl-English ta' 24. Mux għedin siba, imma msomma, li tejti għadi, is-sigriti tal-mulej, il-mulej għandu sigriti, u li xtiq jaqsamhom ma dawk li huma intimi miegħu, u ma dawk li huma intimi li l-om jirrevela il-patt tiegħu, jon kella jirrevelalhom il-wedit. Sam wedu disin huwa patt, huwa wedit. Imma
jopera għal min huwa jammar fil-post segret, jitħabbeb ma' Kristu, jitħabbeb ma' l-mulej. Issa ħanilkom l-aħħar skrittura u nitolbu. It-tieni Timotju, kapitlu 3. Dan għandek tkun taf vers wieħed, isimgħu għadi. Isimgħuha kemm hija it is said that is so true. Dan għandek tkun taf li fl-aħħar tad-dinja ikun żmien iebes. Il-bnedmin jingħataw għall-imħabba tagħhom infushom. Selfish. Illum fuq il-Facebook ruxmata nies bis-selfies. About self. Xejta dik ħdej l-offert oħra aktar għar minn hekk. Mela dawn huma mimlin bimħabba għal-jom infushom. Faħħarin, supervi, dajja, ma jisimgħux mill-ġenituri, bla gratitudni, bla tjieba, bla qalb, bla ħnina, la blaba, bla razan kifra, bla mħabba għat-tajjeb. Tradituri, bla ħsieb, minfuħa bihom infushom, iħobbu aktar il-pjaċir milli jħobbu lill-Alla. Dik hija s-sitwazzjoni ta' pajjiżna. Nies li m'għandhomx imħabba lejn Alla. Ma jħobbux lil Alla, jobgħodu lil Alla. X'mu? U ħafna Kristjani jew hekk imsejħa Kristjani jew insara għandhom ma skoprux jitfisser li tħobb lil Alla. Eżi saħwa, hija mhux li mħabba għalik Alla għalik li twaqfek mid-dnub, hija l-imħabba tiegħek għal Alla li twaqfek mid-dnub. Li kieku l-imħabba ta' Alla twaqqafna mid-dnub, kieku ħadd ma jindek. Imma meta inti tħobb lil-mulej titħabbeb miegħu, xejn Ġesu, Ġwanni 14. Jekk tħobbni, iżżomm il-kelma tiegħi. Jekk tħobbni, inti żomm il-kmandamenti tiegħi. Jekk tħobbuni, tobdini. Għalhekk meta darba fuq xarba li provaw jittestjawni u jpoġġuni frokna u ma rnexxilhomx. Provaw bdew jagħmlu xi ċuċċata bħalma kienu jħobbu jagħmlu. U għalin ukoll nemmen fallet inti tħobbu l-Kristu. Għaliex aħwa. U ovvjament tafu għal-istorja. Il-bnidem li jħobb l-Alla ma jagħmilx dak li Alla jobgħod. As simple as that. Jiena u inti bħalma inti tipprova toġob lil min tħobb mara, raġel, ħabib, xi ħadd tal-qalb. Lil mulej ma nidinilx nidneb jien, mhux għax ma jaħfilix. Anzi ħafna bid-drabi, ġieli nitnikket, meta nidneb, mhux għax ma jaħfilix, għax diġà ħafilli bil-kredit. Għax qed inweġġa' lil dak li ħabni. Qed innikket lil dak li ħabni. Qed inweġġa' l-qalb lil dak li ħabni. Naf li jaħfilli, imma ma jisħoqlokx malej. Ma jisħoqlokx. U dak li aħna nagħmlu aħwa. U l-muleti sejħinna biex aħna nkunu dak il-poplu li nitħabbu miegħu. Praise and worship team, please. Il-lejla ħankompli nitkellem fuq dawn l-affarijiet, okay? Imma nħeġġiġkom aħwa. Number one, min jista' jiġi fil-għoddu tista' tiġi welcome il-messaġġ dejjem ikun differenti anyway. Imma l-lejla ħanamilkom stedina. Saqsi li jekk innifsek, kull għaddi baxxi rasu. Ejja baxxi rasna. Saqsi li jekk innifsek il-mistoqsija. Do you love God? Jien inħobbu lil-mulej. L-lum waħda mill-affarijiet lil-mulej poġġi li f'qalbi ma kienx ħaġa ġdida ta' ma fakkarili. L-imħabba hija sagrifiċċju.
L-ikbar imħabba li deret fid-dinja għamlet l-akbar sagrifiċċju. Xi kultant il-mulej jirrikjedi mħabba minnek ta' sagrifiċċju. Ħadd ma jħossu ħażin dak li ħanejt issa mhux biex nikkondanna lil ħadd. Imma 21 ġurnata mingħajr ma titlef waħda tiġi hawnhekk għat-talb. Dak huwa sagrifiċċju da. Li inti tagħmel commitment li taf li inti ħadiġi tfaħħar lil Alla, tagħtih qima, taduraħ, anke meta ma jkollokx aptit, jew il-kes ħalba l-lejla, jew ix-xita, jew ir-rat. Tgħid mulej jiena ħdej is-sagrifiċċju li għamilt inti nammu xejn, ċoċċata. Kif ħanurik li nħobbok meta l-affarijiet ikunu kollox sejrin tajjeb? Kif ħanimxi miegħek meta l-affarijiet ma jkunux daqshekk favorevoli? Billi nagħmel sagrifiċċju, daw affarijiet żgħar, daw sagrifiċċji żgħar. Meta nżomm commitment ħafna mill-Kristjani nixtieq nagħmel messaġġ da, imma sort this out in your heart, sort it out in your heart, and you will find out. It will solve everything. Solve it in your heart. And it will solve the issue of tithes and offerings, talb, attendenza, commitment fis-servizz tiegħek fil-ministeru. Hemmhekk imbagħad ħaturi mulej jan dan qed nagħmlu, m'għandix aptit mulej tamma għalik ħanamlu. Għax bekk qed nurik li jiena nħobbok. Kulħadd jgħid I love you Jesus, kapaċi jgħidha dik. Imma mbagħad meta tagħmel sagrifiċċju, mbagħad qed turi mulej jiena vera nħobbok. Meta tagħmel xi ħaġa li ma tixtieqx tagħmilha. Mur birek il-min weġġek. Aħfer lil min offendik. Mulej. Ħanamilha. Anke jekk ma tħossix, għamela. Għax jiena u inti maħniex imsejħin biex nimxu bil-ħass. Aħna nimxu b'obbedjenza. Jiena Alla għala, jien nemmina u naġixxi fuqha il-fidi. U hekk jiena l-mulej qed norih inħobbok mulej. Bekk qed norih inħobbok. U jiena nemmen li kull ma nagħmlu għal Alla, Alla ma jibbenefika xejn minnu, imma jiena nibbenefika kollox. L-Alla ma ħanbiddillu xejn, imma fija jinbidel kollox. U jiena tinkun qed nuri li l-nifsi, qed nuri quddiem il-mulej, quddiem l-anġli, quddiem ix-xjaten, għax ikun hawn xjaten qed iħarsu lejk. Ħannara x'ħajjagħmel f'din id-deċiżjoni. Ħannara kif ħajaġixxi hawnhekk. ħannaraw x'ħatejt hawnhekk di. Li tgħid li tħobb il-mulej, ħannaraw kif ħataġixxi issa. Ix-xjaten. Il-Bibja tgħidlek id-demonju les biex jakkużak quddiem il-mulej. Mulej, m'għandix aptit. Imma għax inħobbok. Ħanamilha. Mulej ma ħaqqiex. Imma għax inħobbok ħanamilha. Mulej, please, terġa' tgħidli nagħmilha. Imma all right, għalik mulej ħanamilha. Everything we do is an expression of our love for Him. Kull ma nagħmlu hija espressjoni tal-imħabba tagħna vera lejh. That's it. Il-mulej, il-Petru qallu, Petru, inti tħobbni. Ma qallux, Petru, inti taf kemm inħobbok jien. Le. Qallu, Petru, inti tħobbni. Wow. Il-kreatur tal-univers jiġi jistaqsik dik il-mistoqsija. Jesus. Kemm il-darba saqsejtilu l-mulej, l-mulej, ma jina nħobbok. Mejt li nħobbok, ma nħobbok vera. Do I love you, Lord? Il-ħajja tiegħi tirrifletti li nħobbok. All Christians are loved by God, but not all Christians love God.
Illum inti tħobbu l-mulej. Lest li timxi miegħu. Lest li tobdih. Lest li tpoġġih fuq kulħadd, fuq kollox, qabel kollox. Tiġa ħabbek, tiġa ġennen għalik, għax trid tkun miġnun biex tmut għall-edewwa tiegħek. Darba l-mulej għalli li fl-ispirtu tiegħi ċara. Lord, you are crazy. Instantly, I heard the Lord say, I'm crazy for you, son. Am I crazy for him? If they think that I'm crazy, I hope they're right. Jak jaħsbu li jien miġnun għal-mulej, u jien imtek tuħbat rasi, għabħabba fik Ġesu, nispera li għandhom raġun. Mux biex xi ħaġa ta' faċċata. Jalla għandhom raġun. Ma nuħuġ għalija ta' ma tgħidu l-imtek għal Kristu u miġnun u brainwash, għal xejn ma nuħu għalija xejn għas nitfa'. Għas nitfa'. Illum nikkonsla meta jgħidu li jiena I'm brainwashed, considering that they're brain dead. Nikkonsla. Imma, it's a pity. Imma l-istedina jgħal kulħadd. X'ħat għamelin? Il-lejla mux ħanajlek inti teddi s-salva. U żgur mela, u jekk minti salvat, salva ta' plis. Jekk għadek ma tajċ ħajda Kristu, plis għati jilu l-lum. Imma naħseb kollha minnkom temnu f'Ġesu, naħseb ħadd minnkom tħobbni u kemm tiffansjani u kemm tħobbni u tħobb naħseb ħadd minnkom ma ġijaw għalija. Naħseb hopefully x'imkien f'qalbek inti ġenwinament hawn ġej tal-mulej. Ma tħobbux, lest. Jekk tħobbni, ejja warajja. Ejja warajja jgħid il-mulej. Tħobbni vera inti? U ħaj it-testjajilek li mħabba da? Li mħabba dija għad iġi testjada da? Ejja mbaxxu rasna. Tkellem għal-mulej issa stess, fejn inti? Tkellem ma' Ġesu. Ġesu, grazzi tal-li ħabbejtna mulej. L-mħabba tijak dan il-moħ ma jistax jifmu. Mulej għadis għalli bda nħobbuk mulej. Ibda bija għallimni nħobbok. Ma nafx nħobbok bizzejiet, mulej, ma nafx. Għallem il-dal-poplu River of Love. Għallem il-poplu tija kollu f'Malta għawda xli sejjaħ ismek. Fiħdan il-kattoliċizmu, knejjes evangeliċi, karizmatiċi, pentekostali, battisti, protestanti, ortodossi, huma minnem dawk li emnu fik. Għallem il-poplu tijak, Spiritu Santu, kif inħobbu l-arus, Ġesu. Inti l-arus, Ġesu, li inti bl-Spiritu Santu tijak għed tipprepara l-arusa għal dak il-jum li aħna u inti mulej xe darba mux ħan infirdu għattiktar. Permessa d-dem għaddix tijak inti għamiltna d-denji mulej. Stajna konna parti b'dak il-poplu li jom mitluf u bqajna mitlufa. Ma fil-grazzja tijak ftaħtilna jnejna mulej.
أعطينا قلب عليك جسو. Emmanuel. jekk inti lejla tixtieq tagħti ħajtek lil Ġesu verament imma le mhux biex issalva biss ma biex timxi warah biex terfa' salibek tiġħad lilek innifsek u tagħmel li jrid hu Emmanuel, Emmanuel, your name is called Emmanuel, God with us, revealing us. Your name is called Emmanuel. Jekk inti lejla lesti tagħmel din id-deċiżjoni, ħanajdilkom xi ħaġa jekk inti vera lest li tħobb il-Kristu biħsiebek, b'emilek, ħanajdlek di. Jekk lesti tagħmel din id-deċiżjoni vera minn qalbek. Bil-wifqa ħdej is-siġġu ħdej tiegħek. Fejn inti? Da jessiġu tijak. Dak kolla li jintom lesti vera li timxu wara Kristu u tħobbu b'qalbek kolla. Da jessiġu issa stess. Ma fimtu biex naħseb? Jekk ħatamel dan il-pass għamlu vera min qalbek. Olli dejk li il-mulej. ħadd ma jħares lej ħadd. Imma l-mulej qed jara kollox, qed jarak Ġesu. Min qalbek ħejdi t-talba warajja. Mulej Ġesu. Għallimni nħobbok. Għandi bżonnok mulej. Salvani. Aħsilni bid-dem qaddis tiegħek. Jien dnibt kontra tiegħek malaj. Inti xaqlek l-aħjar. Inti tajtni l-aħjar malaj. Irrid insir nafek aktar. Mhux biss nemmen bik. Mhux biss nemmen fik. Imma nimxi warajk. Għax inħobbok. Għax ħabbejtni jint l-ewwel. Natik ħajti Ġesu. Natik ruħi. Natik qalbi. Mela inti taf id-djufijiet kollha tiegħi. U mingħajrek ma jien xejn. Imma nerħi ruħi fidejk. Biex issalvani teħlisni minn dak kollu li jfixkilni u bil-qawwa tal-maħabba tiegħek fija millum il-qudiem irid ngħix għalik u nħobbok b'qalbi kollha. Millum il-qudiem irid inkun il-maħbub ta' Ġesu. Spiritu Santo, għamel minni maħbub ta' Ġesu. A lover of Jesus Christ. Għacċat il-ktajjen kollha malej minn fuq ħajti li jfixkluni li jżommuni l-bogħod minnek. Ejni ħalli nagħmel l-adjustments fil-ħajja tiegħi li għandi bżonn nagħmel. Ġesu, grazzi li sejjaħtli li tolbok la tħallini qatt
nidbiet minnej. Illum jina tijak mulej. Qalbi kolla, ġismi kollu, ruħi kolla, jintijak Ġesu. Nati gloria missir, fisem ibnek Ġesu, u bil-qawwa ta' Spiritu Santu, jien maħbub ta' Ġesu. Halleluja. Ringrazzjaw il-mulajjawa. Let's sing it. Emmanuel. God bless you, YouTube. Narawkom il-message li miss. God bless you, YouTube. Ciao, ciao. Let's continue to worship God. Emmanuel.